Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej fuq id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima ħalli nkompli nirrifletti dwar it-tielet dera li seħħet fit-13 ta' Lulju tal-1917. Diġà bdejt nikkummenta rajna il-viżjoni tal-inferni kellhom u il-messaġġi li l-Madonna tat dakinhar. U ħankompli nirrifletti fuq partijiet minn dan il-messaġġ. Fl-aħħar programm kont qed ngħidilkom illi propju f'din id-dera l-Madonna titlob anka id-devozzjoni lejn il-qalb immakulata tagħha. Infakkar li dan huwa mezz kif Alla jrid juri ħniena lid-dinja li ma jridx il-bnedmin imorru l-infern imma Alla tagħna u Alla ta' salvazzjoni. Id-devozzjoni eżisti lejn il-qalb immakulata ta' Omna Marija hekk illi l-Madonna titlob ġewwa Fatima, ċertament mhix xi ħaġa illi biex ngħidlek bdiet minn Fatima imma hemm tradizzjoni biex ngħidlek ftit itwal fil-Knisja kemm f'qaddisin, kemm f'devozzjonijiet popolari. Jekk anka immorru lejn il-deritt tal-Madonna ġewwa Rudebach ġewwa Pariġi fi Franza, il-Santa Katarina Labouré, jew aħjar kif inhi magħrufa l-Madonna tal-Midalja Mirakoluża, jekk naraw il-Madonna tal-Midalja Mirakoluża, in-naħa ta' wara tal-midalja insibu l-qalb ta' Ġesu u l-qalb immakulata ta' Marija ħdejn xulxin eżistijej. Din it-tema illi narawha f'diversi deritt tal-Madonna, illi l-qalb ta' Ġesu u l-qalb ta' Omna Marija ikunu flimkien, hija xi ħaġa li żviluppat ħafna eżistijej f'diversi deritt anka approvati fil-Knisja. Issa, din id-devozzjoni eżistijej lejn il-qalb ta' Marija skont kif il-Madonna talbet ġewwa Fatima. Fiex tikkonsisti essenzjalment? Tikkonsisti f'żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa hija il-konsagrazzjoni. Il-Madonna kienet talbet speċifikament il-konsagrazzjoni ta' Russja. Il-konsagrazzjoni lill-qalb immakulata tagħha. U t-tieni ħaġa huwa illi ssir it-qarbina ta' riparazzjoni kull ewwel sibt tax-xahar. Ħanitkellem daqsxejn fuq dawn it-tnejn. Il-konsagrazzjoni eżistijej lil Marija wkoll hija tradizzjoni li ma tibdix ġewwa Fatima imma wieħed għalkemm mhux l-uniku ma wieħed milli l-aktar promovija huwa Sella Luigi Maria Grillon de Montfort, anka St. John Hughes eżistijej hekk għamel din il-promozzjoni ħafna. Mo speċjali fl-ispiritwalità Franċiża hemm ħafna din id-devozzjoni li nikkonsagraw lil nfusna il-qalb immakulata tal-Madonna. Illum il-ġurnata eżisti anke l-kelma konsagrazzjoni xi drabi hekk teoloġikament qegħdin nippruvaw ma nużawhiex imma anke l-papiet ninnutaw anke minn Ġwanni Pawlu II innifsu stess li kien jippromovi ħafna dan is-sens ta' konsagrazzjoni, però hija aktar preferut il-lingwaġġ illi nafdaw bl-Ingliżi da entrustment, nafdaw lil nfusna l-qalb immakulata ta' Marija. Jew nkella bit-Taljan atto di affidamento. Il-punt kollu għalfejn il-bidla fil-lingwaġġ għax il-konsakrazzjoni b'mod teoloġiku aħna nagħmluha lil Alla. Aħna huwa Alla li jikkonsagrana, aħna bil-mamudija għal kemm aħna konsagrati lilu. Imma Ġesu fuq is-salib il-kull dixxiplu tiegħu fil-persuna tad-dixxiplu l-maħbub Ġesu jafdah fidejn Omna Marija meta qallu hawn hi ommok. U jafda l-Marija anke għandna meta qalilha hawn hu ibnek. U f'dan il-kuntest il-Knisja llum tippreferi aktar tuża din il-kelma illi nafdaw
tanto biex niftehmu jien ħanwuża l-kelma konsagrazzjoni, però bija qed nifhem dan li tifhem il-Knisja, dan l-atto di affidamento, dan l-act of entrustment, dan l-att li bih aħna nafdaw lil nfusna. Biex ngħidu hekk mela din il-konsagrazzjoni lil Marija nistgħu ngħidu li bdija Ġesu fuq is-salib eżisti. Li l-ewwel ħaġa hu stess biex ngħidu hekk afda lilu nnifsu f'idea fil-ġuf tagħha meta nkarna minna. Imma lilna bħala disċipli tiegħu jafdana f'idea. Issa meta aħna nafdaw lil nfusna, meta aħna nikkonsagraw lil nfusna il-qalb ta' Marija, hemm talim sħiħ li jagħtina Montfort li ċertament mhux is-suġġett tal-programm tagħna. Eżistijej. Però nafu li hemmhekk meta aħna ninattaw kompletament anka lil Marija hija l-iqsar triq għalina Ġesu. Omna Marija tipproteġina mix-xitan, Omna Marija tina ninfetħu aktar għal-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. U Omna Marija permezz tagħha bħala l-medjatriċi tal-grazzja aħna nirċievu dawk il-grazzi kollha li Alla rrid jagħtina permezz tagħha nkwantu li hija Omm. Il-Papa Ġwanni Pawlu II jitkellem ħafna minn din il-medjazzjoni materna Omna Marija. Ġesu bissu għal dun medjatur bejn Alla u l-bniedem. Marija hija medjatriċi bejn Ġesu u bejna inkwantu li hija Omm il-Knisja. Eżisti. Issa meta aħna nirrikonoxxu permezz tal-konsagrazzjoni tagħna l-Madonna dan ir-rol ta' Marija fil-ħajja tagħna, aħna nkunu nistgħu nirċievu il-grazzi kollha li Alla jrid jagħtina anke minn idejn Omna Marija, mill-qalb immakulata tagħha. Il-qalb immakulata hija l-qalb li tħobb b'mod perfett. Meta aħna nikkonsagraw lil nfusna l-qalb ta' Marija qed nikkonsagraw lil nfusna fil-verità lil Alla fl-imħabba perfetta tiegħu kif hija manifestata f'Omna Marija. Eżisti. Issa Madonna titlob speċifikament il-konsagrazzjoni ta' Russja. Ir-Russja li f'dak iż-żmien kienet qiegħda xxerret diversi talim żbaljat mu speċjali l-atejiżmu marxista eżisti dan l-iżbalji li l-istess il-Madonna tirriferi għalihom f'dal-messaġġ li se jinxterdu mad-dinja kollha. Din il-konsagrazzjoni eżisti nafu li damet ma saret. Ġifieri ma saritx mill-ewwel eżattament kif talbita l-Madonna. Imma meta fl-1984 Ġwanni Pawlu II għamel din il-konsagrazzjoni, Luċija stess tikkonferma li din il-konsagrazzjoni minkejja li fija l-isem tar-Russja ma kienx imsemmi ma fija Ġwanni Pawlu II għamel referenza għal dak in-nazzjoni l-pajjiż li l-iktar imżonn ikun konsagrat, kienet referenza indiretta Russja. Luċija kienet affermat eżisti li l-Madonna laqet dik il-konsagrazzjoni li saret skont ix-xewqa ta' Omna Marija. Immorru l-lim il-pjan storiku morru għalina eżistijaj. Il-bżon li anka aħna biex nilqaw dan il-messaġġ aħna wkoll imsejħin biex ngħixu fl-aħħar mill-aħħar dak li qalilna Ġesu fuq is-salib hawn hi ommok. Li aħna nikkonsagraw nafdaw lil nfusna ħajjitna l-Omna Marija. Barra minn hekk di mhix xi ħaġa li bdiet issa waħda mill-eqdem tal-bit li aħna insibu lil Madonna eżisti mill-insarat mullura s-seklu 4 hija it-talba magħrufa bil-Latin subtuum presidium taħt il-ħarsin tiegħek nistkennum qazzhom Alla twarrab x'talbna fi ħtiġijiet tagħna iżda ħlisna dejjem minn kull periklu o Verġni glorjuża u imbierka. Taħt il-ħarsin tiegħek. Dak li hija konsagrazzjoni. Li npoġġu lil nfusna taħt il-ħarsin ta' Marija. Eżisti. Jalla l-kol kemm aħna nagħmlu dan il-pass f'ħajjitna fil-mixja tagħna bħala familji, bħala saċerdoti, bħala reliġjużi, bħala miżżewġin, bħala tfal, bħala żgħażagħ, bħala rajjes, però ma nagħmluhiex hekk sempliċement isu b'xi devozzjoni biex nkunu qedna talba f'xi darba, imma trid issir stil ta' ħajja. Dil-konsagrazzjoni tista' ssir ta' pajjiż sieħ, ta' parroċċa, ta' grupp, ta' għaqda, ta' komunità, kollox jeżisti. Ridu npoġġu taħt il-ħarsin ta' Omna Marija. Imbagħad it-tieni parti ta' devozzjoni lejn il-qalb immakulata ta' Marija hija il-tqarbin ta' riparazzjoni.
Kif kien mitlub, hawnhekk ħanipprova niġbor f'daqqa diversi mumenti fejn din ir-realtà ta' tqarbina ta' riparazzjoni tiġi mitluba mill-Madonna ġewwa Fatima. Tal-inqasem 3 mumenti fil-ġrajiet ta' Fatima fejn naraw din il-talba ta' Marija biex ikunaw din it-tqarbina ta' riparazzjoni. L-ewwel waħda propju fit-13 ta' Lulju tal-1917 fit-Treddera. Mbagħad apparti d-deriet ġewwa Fatima Luċija wara anke meta daħlet soru kellha aktar deriet ta' Ġesu tal-Madonna. U allura naraw li anke meta kienet għadha sorjiet ta' mad-Dorotej eżisti qabel ma daħlet ma' klawsura Karmelitani Skalzi, naraw li anke l-Madonna derrit il-hemmhekk fl-10 ta' Diċembru tal-1925, l-10 ta' Diċembru tal-1925, u hemmhekk ukoll jerġa' jkollha biex ngħidu hekk messaġġ ieħor dwar din ir-realtà. Hemm der oħra wkoll li saret il-Sor Luċija fid-29 ta' Mejju tal-1930 li titratta din id-devozzjoni ta' riparazzjoni lejn il-qalb immakulata ta' Marija. Kolli niġbor diversi messaġġi, ħanamela b'mod sempliċi, fiex tikkonsisti din id-devozzjoni eżisti ta' riparazzjoni. L-ewwel ħaġa, il-Madonna talbet sabiex fl-ewwel Sibt għal 5 xhur wara xurxin eżistijaj. L-ewwel Sibt bħalmanna l-ewwel ġimgħa tax-xahar dedikata l-qalb ta' Ġesu, hawnhekk għandna l-ewwel Sibt ta' kull xahar. Mela fl-ewwel Sibt ta' kull xahar għal 5 xhur wara xurxin, Madonna talbet li jsiru dawn l-affarijiet. 4 affarijiet. L-ewwel ħaġa li jsir il-qrar eżistijaj. It-tieni ħaġa it-qarbina li noffruha b'reparazzjoni għad-nubit li jsiru kontra l-qalb immakulata ta' Marija. It-tielet ħaġa li jintalbu 5 posti rużarju. U r-raba' ħaġa li wieħed għatta kwarta jimmedita mal-Madonna il-misteri ta' rużarju, mhux li jitlob ir-rużarju, li jimmeditom, li jaħseb fuqhom, li jidħol fihom. Mela 4 affarijiet ġew mitluba: il-qrar, it-qarbin, 5 posti ta' rużarju u 15 minuta meditazzjoni fuq xi posta jew fuq il-posti ta' rużarju. U dan għal 5 xhur. Għaliex 5 xhur? Hemm spjega ta' dan anke fuq mill-messaġġi li dawn il-5 xhur jirrappreżentaw il-5 biex ngħidu hekk dnubiet li jmorru l-5 offiżi li jmorru kontra il-qalb immakulata ta' Marija. U dawn il-5 offiżi huma dawn. Id-da li jsir bil-Madonna bħala l-Immakulata Kunċizzjoni. L-offiżi li jsiru kontra il-verġinità perpetwa tagħha. L-offiżi li jsiru kontra il-maternità spiritwali u divina tagħha. Ir-raba' ħaġa, l-offiżi li jsiru meta jiġu riġettati, imwarba, immaqdra, diżonorati, imwaqqaċċajt, santi, ġbijat, statwi Omna Marija. U l-5 offiża hija illi ma niżirawx fil-qlub ta' tfal imħabba u għarfien tal-Madonna. Speċjali bħala dik li għal-Immakulata Kunċizzjoni. Dawn huma il-5 offiżi eżisti illi għalhekk hemm dawn il-5 xhur biex ifakruna f'dawn il-5 offiżi illi l-Madonna qed tgħid l-qalb tagħha hija ferruta biex ngħidu hekk. Hija imċaħda minn din l-imħabba tagħna l-bnedmin f'dawn il-5 aspetti. Hawnhekk rajna eżisti għalhekk illum propju din id-devozzjoni li hija marbuta ma' Fatima eżistijaj. Fatima kien biex ngħidu hekk ta' daqqa buttatura sew il-qudiem id-devozzjoni lejn il-qalb immakulata ta' Omna Marija. Jalla aħna nilqgħu wkoll dan il-messaġġ u ngħixuh mhux biex inkunu qedna xi talb ieħor biex għamilna xi ħaġa nieħdu pjaċir nagħmluha, imma le biex verament ngħixu maqudin Omna Marija, inkunu dixxipli radikali ta' Ġesu taħt il-ħarsin ta' Omna Marija u Ġesu li tagħna dillhom
fejn naraw l-Om tagħna tas-sema hija offisa, aħna mpattu bl-imħabba tagħna għan-nuqqas ta' mħabba li Omna Marija bħal omna tirċievi. Waqt li nirringrazzjakom tal segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.